Kien nhar il-ġimgħa li għaddew meta l-Gvern ħabbar li ser ineħħi l-klawsola li tipprovdi għas-segretezza tal-persuni li ser jiksbu ċittadinanza Maltija permezz tal-iskema taċ-ċittadinanza b'investiment. Fi kliem id-Deputat Prim Ministru Lewis Grech il-ħadd filgħodu fuq One Radio din id-deċiżjoni ttieħdet għaliex dan huwa gvern li jisma' x'inhu jgħid il-poplu u għalhekk ittieħdet id-deċiżjoni illi l-element ta' segretezza jitneħħa. Argument li kompli jissaħħaħ bisqarrija mill-uffiċċju tal-Prim Ministru li qal li wara li sema dak li qed jgħidu n-nies. Il-Gvern iċċaqlaq biex naħħa l-parti li għandha x'taqsam mas-segretezza u rfina l-programm. Il-Gvern jawgura li fil-jiem li ġejjin l-Oppożizzjoni Nazzjonalista wkoll tkun lesta tiċċaqlaq biex verament turi li lesta tiddiskuti u tasal għal ftehim. Idħol mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa parti mill-budget għas-sena d-dieħla li ġie approvat mill-Parlament u li għaddant il-Kummissjoni Ewropea fi skeda ta' ħinijiet iddettati minn skadenzi Ewropej. Fl-aħħar tal-isqarrija l-Gvern ċaħad dak il qal il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li hemm bżonn il-liġi prinċipali terġa' tittella l-Parlament biex titneħħa il-parti tas-segretezza.